Għal-UEFA Euro 2016, Coca-Cola bdiet kampanja online fejn il-konsumaturi jistgħu jitlub iċ-ċans li jerbħu biljett tal-waħda mill-logħbiet ta' din il-kompetizzjoni. Sitt rebbieħ għandhom ċans li jerbħu l-biljetti għal Euro 2016. Ingilterra kontra Russja, Belgium kontra Italja jew waħda mill-logħbiet tal-kwarti tal-finali. Sabiex tipparteċipaw? Faċli ħafna. Itlu fis-sit points.mycoke.com.mt iftħu Counter Gifts Account jew accountkom diġà. Idħlu u loggjaw taħt isimkom u daħlu n-numri li sibu taħt il-labels tal-fliexken tal-Coca-Cola, Coke Zero jew Diet Coke. Kull min idaħħal il-punti jidħol bit-ċans li jerbaħ biljetti għall-UEFA Euro 2016. Ir-rebieħ ħajkun magħrufa fit-12 ta' Mejju. Titilfu l-opportunità li tkunu hemm u tissapportjaw it-tim favorit tagħkom. Għalhekk, madu gost ġamgħu l-punti u preparaw għall-emozzjonijiet tal-UEFA Euro 2016 flimkien ma' Coca-Cola.